Emenda l-mozzjoni ta' sfiduċja mresqa mill-oppożizzjoni timmarka s-suċċessi miksuba mill-Gvern f'diversi oqsma. L-emenda kienet ippreżentata mill-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici fisem in-naħa tal-Gvern u qal li l-emenda tibdel il-mozzjoni f'waħda ta' fiduċja. L-emenda tfakkar kif il-Gvern rebaħ mandat elettorali b'saħħtu bl-ikbar maġġoranza mill-indipendenza l-hawn u dan huwa l-mandat li għandu jitwettaq fġieħ id-demokrazija. Tinnota li minflok l-oppożizzjoni trid tiżfiduċja gvern li fi 3 snin biss kellu diversi suċċessi f'setturi differenti u dan b'mozzjoni ta' 90 kelma. Is-suċċessi ewlenin tal-gvern huma mmarkati wkoll fil-mozzjoni. Il-pajjiżna għandu l-aqwa tkabbir ekonomiku fl-Ewropa brata rekord ta' 6.3%. Qatt li huwa fl-inqas livelli fl-istorja riċenti ta' pajjiżna u jinsab taħt il-5%. Tnaqqis fil-faqar u dan skont l-aħħar statistika tal-Eurostat. Pensjonijiet li qed jolew, stipendi li qed ikomplu jolew, tnaqqis fid-dipendenza fuq il-benefiċċji soċjali. Is-suċċessi ta' dan il-gvern żgur li ma jirriflettux li dan huwa gvern korrott kif jipprova jallega l-Partit Nazzjonalista. Li soċjetà fi kriżi ta' korruzzjoni ma jkollix dawn it-tip ta' suċċessi, pajjiż fi kriżi politika ma jibqax jara l-ogħla rati ta' tkabbir ekonomiku u tnaqqis fil-faqar. Illi madankollu il-gvern jifhem li hemm nuqqasijiet li jeħtieġu li jiġu indirizzati mingħajr supervja għax dan huwa gvern li jisma'. Għaldaqstant din il-Kamra tiddikjara li għandha fiduċja sħiħa fil-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Gvern li qed imexxi.